Is-soċjetà Maltija tal-Avjazzjoni ħabbret illi l-Air Show Internazzjonali ta' Malta din is-sena mhix se ssir. L-aħbar toħroġ wara li fi tmiem l-ispettaklu tas-sena li għaddiet, is-soċjetà kitbet tinforma lill-Ministru tat-Turizmu biex titlob gwida u impenna l-edizzjonijiet li jmiss tal-Air Show. Fl-aħħar jiem intbagħtet korrispondenz oħra, madankollu din ukoll ġiet injorata. Is-Soċjetà Maltija tal-Avjazzjoni ma fadlilix għażla oħra ħlifli tabbanduna kull preparazzjoni li hemm bżonn biex l-Air Show din is-sena ma ssirx, tiddikjara stqarrija tas-soċjetà. Is-Soċjetà Maltija tal-Avjazzjoni qed titlob lill-Gvern li finanzjarjament isostni l-Air Show wara li soffri telf ta' dħul meta l-ispettaklu iċċaqlaq mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta kif kien isir qabel. Fl-istqarrija jingħad li s-Soċjetà Maltija tal-Avjazzjoni hija diżappuntata li minkejja 25 sena ta' spettaklu rikonoxxut lokalment kif ukoll fuq livell internazzjonali, il-Gvern ma ħass lanqas li kien jistħoq ilha rikonoxximent risposta jew inkella stedina d-diskussjonijiet mal-Ministru responsabbli mit-Turizmu u l-Avjazzjoni, Konrad Mizzi. Jirriżulta li anke jekk issa il-Gvern jitlob li ssir din il-laqgħa ma fadax biżejjed żmien biex l-Air Show issir għaliex hemm bżonn ferm iktar minn 8 xhur ta' preparazzjoni qabel il-wasla tal-ajruplani. Is-Soċjetà Maltija tal-Avjazzjoni tittama li jkun hemm il-kundizzjonijiet ġusti biex tiġi organizzata edizzjoni oħra tal-Air Show Internazzjonali ta' Malta fl-2019 ittemm l-istqarrija.